Jekk l-iskejjel indipendenti mhux se jiġu mejjuna finanzjarjament, dawn mhux se jkunu f'pożizzjoni li joffru l-istess pakkett finanzjarju l-iskejjel tal-gvern jew tal-Knisja joffru lill-edukaturi. Din it-twissija ħarġet mill-Union tal-Għalliema l-MUT li appellat lill-gvern biex joffri assistenza finanzjarja lill-iskejjel indipendenti. Din il-problema diġà bdiet tidher b'mod ċar f'diskussjonijiet li għadhom fi stadju inizjali bejn l-istess Union u 4 skejjel indipendenti kif qed ikunu diskussi l-ftehim kollettiv tagħhom. Fi stqarrija l-MUT esprimit tħassib serju dwar is-sitwazzjoni kif hemm riskju li s-settur jiġi destabilizzat bl-għalliema li jfittxu impjieg mal-Istat jew fi skejjel tal-Knisja minflok skejjel indipendenti. Filwaqt li l-Gvern diġà offra għajnuna finanzjarja lill-iskejjel indipendenti biex titħallas il-paga tal-Learning Support Assistance, din l-għajnuna mhijiex biżżejjed biex l-iskejjel indipendenti ilaħqu mal-ftehim kollettiv ta' skejjel tal-Gvern u tal-Knisja. Mingħajr din l-assistenza finanzjarja tiddikjara l-MUT l-iskejjel indipendenti ma jkollhomx għażla ħlief li jollu b'mod konsiderevoli l-ispejjeż lill-ġenituri li jibgħatu lil uliedhom għandhom jew inkella jimpjegaw għalliema bla kwalifiċi jew inqas kwalifikati minn oħrajn. Fit-twissija tagħha l-MUT tiddikjara li jekk dan iseħħ isir għad-detriment tal-kwalità tas-servizz offrut b'impatt finanzjarju konsiderevoli fuq il-ġenituri. Din hija wkoll kwistjoni urġenti kif matul il-ġimgħat li ġejjin se jibda l-ingaġġ tal-edukaturi għas-sena skolastika li jmiss.